ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru fl-ewwel 9 xhur tas-sena kompilgħu jonqsu is-single parents fuq l-għajnuna soċjali. Fil-fatt fl-ewwel 9 xhur tas-sena is-single parents naqsu b'234 meta mqabbel ma' Jannar u Settembru tas-sena l-oħra u b'512 fuq l-2017. Tnaqqis notevoli ieħor ġie rreġistrat fil-persuni li jieħdu l-benefiċċji tal-assistenza soċjali. Imqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena li għaddiet, il-persuni li kellhom bżonn dan il-benefiċċju naqsu b'aktar minn 500 ruħ. Iċ-ċifri tal-NSO juru minn kważi 5,400 ruħ is-sena li għaddiet dawn niżlu għal ftit aktar minn 4,800. Naqsu wkoll in-nies bil-benefiċċju tal-qatt. Imqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena li għaddiet, in-nies qiegħda li kellhom bżonn dan il-benefiċċju waqgħu minn 1,857 fl-2017 għal 1,021. Min-naħa l-oħra komplew jiżdiedu n-nies li qed igawdu minn benefiċċji ġodda li jinċentivaw ix-xogħol bħal dak tat-tapering tal-qatt u tal-in-work benefit, tant li fl-ewwel 9 xhur telgħu għal kważi 7,200. Bin-nefqa żniedet għal kważi 8 miljun euro. L-NSO żied jinnota wkoll li fl-ewwel 9 xhur tas-sena in-nefqa tal-Gvern fuq il-pensjonijiet żdiedet bi kważi 21 miljun euro. Fil-fatt in-nefqa fuq il-pensjoni minima kienet ta' kważi 27 miljun euro, waqt li n-nefqa fuq il-pensjonijiet tar-Romol kienet ta' aktar minn 95 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.